Kollox beda mill-falliment fir-riforma tat-trasport pubbliku meta l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Austin Gatt. 4 ta' Novembru 2011. Fil-vot fuq din il-mozzjoni, id-deputat Franco De Bono astjena bl-Speaker Michael Frendo isalva post Austin Gatt. Il-Prim Ministru Laurence Gonzi kun kostrett li jsejjaħ l-ewwel vot ta' fiduċja fil-gvern tiegħu. 8 ta' Novembru 2011. Il-Parlament japprova dan il-vot ta' sfiduċja. 5 ta' Diċembru 2011. Id-deputati Laburisti Michael Falzon u Jose Herrera resqu mozzjoni dwar l-oqsma tal-ġustizzja u l-intern. 6 ta' Jannar 2012. Il-Prim Ministru Laurence Gonzi ħabbar tibdil fil-Kabinet. 13 ta' Jannar. L-Oppożizzjoni Laburista tressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern. 25 ta' Jannar 2012. Il-Parlament jivvota dwar dil-mozzjoni ta' sfiduċja. Il-Gvern jitla fil-maġġoranza, il-mozzjoni ta' dibis bil-casting vote tal-Speaker. Wara dan il-vot, għal 3 xhur sħaħ, il-Gvern ma ressaqx vot ieħor quddiem il-Parlament. 23 ta' Mejju 2012, iktar minn 5 xhur wara li kienet ippreżentata, bdiet fil-Parlament id-diskussjoni dwar il-mozzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern illi kienet qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Karl Mifsud Bonnici. 30 ta' Mejju 2012, maġġoranza fil-Parlament tivvota favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni Laburista. Vot illi wassal għar-riżenja ta' Karl Mifsud Bonnici. Ftit tal-minuti biss wara l-Prim Ministru Laurence Gonzi ħabbar li kif għamel f'Novembru, 6 xhur wara, ser jerġa' jkun kostrett li jieħu vot ta' fiduċja ieħor fil-gvern tiegħu. Vot li fi kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jiġi u jgħaddi, iżda l-kriżi u l-instabilità jibqgħu.